Il-kumpanija ta' esperti Jeremy Harbinson, l-istess persuna li skont l-ordni tal-qorti għandu jixed fil-kawża dwar l-isptarijiet, batet konta kważi 47,000 lira sterlina ta' xogħol li sar f'5 tim f'Settembru tal-2022. Dan ħareġ mix-xhieda ta' Pernice Buġejja, kontrollatur finanzjarju tal-Aġenzija dwar is-servizzi ta' qrati, hekk kif komplet il-kawża fil-konfront tal-eks deputat Prim Ministru Chris Fearn u l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali, il-Professur Edward Cicluna. Mistoqsija mill-avukat Franco De Bono, Buġejja xedet il-klas tal-esperti kien joddu għal aktar minn 270 euro fis-sija. Bl-aġenzija wkoll tkopri l-klas tal-VAT. Mir-rapporti kien ħareġ l-inkjesta tal-Maġistrat Gabriella Vella ġiet tiswa 11 miljun euro. F'din ix-xhieda Buġejja ppreżentat terċavuti li ntbagħtu mill-esperti forensiċi li kienu qed jaħdmu għal Harbinson Forensics, il-kumpanija li tqabdet mill-Maġistrat Vella l-inkjesta li waslet għal ftuħ ta' kawżi in kwistjoni. Fost oħrajn l-Aġenzija s-Servizzi ta' qrati qalet l-esperti biex jalloġġjaw f'lukanda Orħos, dan hekk kif fil-bidu għażlu li joqogħdu f'lukanda ewlenija f'San Ġiljan u wara mxew għal oħra fil-Florjana. Buġejja qalet li hija approvat il-klas għax il-Maġistrat Gabriella Vella aċċettat ir-riċevuta. Ix-xut qalet ukoll li meta kienet tingħata l-go-ahead mill-Maġistrat hi kienet tmexxi. F'kawża simili li tinvolvi lill-eks Prim Ministru Joseph Muscat, ħareġ li l-istess espert Harbinson qed iġebbed l-iskużi biex ma jiġix jixed fiżikament f'pajjiżna. Fis-seduta li saret il-ġimgħa filgħodu ħareġ ukoll li din il-kawża issa se tkun qed tinqasam f'6 każi differenti, fosthom wieħed li se jkun jikkonċerna lil Chris Fearn u Edward Cicluna.